Xaqta tama l-pulizija li ilhom is-snin jitolbu ħlas għall-overtime u sal-lum ma ħadu xejn. Fil-leġislatura li għaddiet l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi kien qal li dawn m'għandhom dritt għal xejn. Il-Ministru għall-Intern Carmelo Abela nnota waqt laqgħa ta' gvern li jisma' kif b'kuntrast il-gvern preżenti indirizza din il-kwistjoni. Min din is-sena li nisabu fiha għandhom isiru l-ewwel ħlasijiet fuq medda ta' snin lil dawn il-membri tal-Korp tal-Pulizija li ħaddieħor ċaħħadhom milli jingħataw għall-inqas xi ħaġa bħala kumpens għal dak l-overtime jew il-sigħat addizzjonali li ħadmu bejn is-snin 1993 u s-sena 2009. U din mhux xi ħaġa fl-ajru. Abela fakkar kif anki soldati li ħadmu l-fuq minn 48 sija tul il-presidenza se jitħallsu l-overtime. Carmelo Abela saħaq li huwa xogħol il-gvern li minn wara l-kwinti jara li l-pajjiż ma jkollux teddid terroristiku jew teddid ta' kriminalità organizzata. Għal dan il-għand sar investiment multimiljunarju fil-Forzi Armati ta' Malta fl-oqsma ta' sorveljanza mill-ajru, mill-baħar u anki mill-art. F'daw l-4 snin investejna ħafna biex insaħħu s-sigurtà tagħna. Biżżejjed ngħid li investejna 75 miljun euro fejn għandhom x'jaqsmu assets għal Forzi Armati ta' Malta biex inħarsu il-frontieri tagħna b'helicopters ġodda u patrol boats ġodda u anki li namlu dak kollu li nistgħu biex permezz tal-Forzi Armati ta' Malta nipproteġu l-ibħra territorjali u t-territorju tagħna. Dan-investiment u ieħor li se jsir qed jgħin li soldati jaqdu b'aktar effiċjenza d-dmirijiet tagħhom permezz ta' aktar tagħmir modern. Iżda wkoll permezz ta' taħriġ li żviluppa l-ħiliet militari tagħhom li għalih kienu irdupjati il-fondi allokati. Hawnhekk Abela fakkar kif l-Armata għamlet reviżjoni dettaljata biex soldati kollu taħriġ neċessarju programmat sa mill-ewwel ġurnata tiegħu